Mela, allura l-program 12-3 u sabi pjaċir il-laqakom ma' Carmen Tedesco. F'din il-parti tal-programm aħna qed nitkellmu dwar il-kampanja Onfo bil-aqal li ġiet imnedija mill-Ministeru tal-Familja u tas-Servizzi Soċjali. U llum se nkomplu nitkellmu tkellimna dwar l-ikla tal-miliet u x'għandna nagħmlu biex ma noħorġux ħafna flus minn ġewwa u x'hekk u nippreparaw ikelbnin xorta u llum se nitkellmu dwar l-ikla tal-ewwel tas-sena. Għax għajnejn l-ewwel tas-sena. Ikun hemm ħafna li jkunu ġamlu l-ikla tal-miliet forsi kienu mistednejn, issa darba jista' jkun se tkun qiegħda d-dar jew inkella se tissieden, imma xorta ħana għax ħdejat. X'nistgħu nagħmlu li jkun forsi differenti minn dak li għamilna għal-miliet jew li kiltu għal-miliet. U l-ewwel ħaġa li tiġi kważi xi ħaġa li għandha x'taqsam Mattew xi tiġi jew xi Dundjan. U hawnhekk għandna sider tal- f'dan il-każ mhux sider tad-Dundjan għalkemm jidher kbir, imma huwa sider ta' tiġiġa jew forsi kien serdu kbir, jiġifieri meta tixtri s-sider tista' li tellaħam tgħidlu isiblek wieħed li jkun kbir, forsi jkollu kilo nofs, għax ġi nisibhom li jkunu daqshekk ta' kilo nofs, u li tiftaħ il- Jo tiftħu inti jon kalla tajtil talla ħam jiftaħulek. Għaxi kollu ħabtajk. Aħej, forsi s-sikkina tijaw tkun taqta naqra, jizjed għalla jista jiftaħilek u jġib l-lek bitċalla ħam sħiħa, jon kalla tiħu s-sider inti, tiħu nofsu. U tiftħu inti, ma tħalliħ xoħxon u dejjem tiftaħ sa' kem iġib bitċalla xa, u naħal uħra ta' mill-istess, għallura jisek minn s-sider u jħed se kollok zewġ bitċit laħam. Tiftħu ċat, u dan sempliċament mux mimli blaħmijiet, imma midluk bil-mustarda. Fuq il-mustarda mustarda tkun li tkun għax jinnitfix kekkux Dijon, per eżempju, kiex Ingliex mustard. Li tħobb inti. Li tħobb id-dar jista' tkun Franċiża, tista' tkun Ingliża. Tista' tkun le Maltija m'għandix. Jo tixtri anke tatrab u tħalla ta' b'naqra ilma jinkella naqra ħall u tidlek il-biċċa tal-laħam tidlika kollha bih. Imbagħad li tagħmel ikollok ħafna tursin, fil-fatt jekk tinnotaw hemm il-kuluri tat-tursin hemm il-kulur tal-mustarda li sfar jidher għalkemm hija dikla ħafif tidlek ħafif ħafif. Imbagħad fuq il-mustarda tagħmel ħafna tursin imqatta, imbagħad biċċa perżut tal-koxxa jekk tiggossa li tmur tajb ħafna u jinħobb nagħmel ftit buzbis ukoll. Għax il-buzbis rajtu il-buzbis jagħti toma min tista' tagħmel ħafna forsi jkollok kuċċarina jew kuċċarina u nofs biċċa. Tagħmel naqra toma hekk ħelwa. U jien ngħidilha toma Maltija. Itkebbeb kollox u imbagħad il-wiċċ inħobb nagħtih bis-satar dak huwa satar frisk tqattaw u tiksi l-laħam jeħel magħha mal-ewwel ma' sider tat-tiġiġa, issa kif se nsajruha. Se nsajruha ġodix fej se nagħmluha il-basal u l-karotti, hemmhekk qed taraw li fil-qiegħem il-basal u l-karotti u hemm anke weraq tar-randa. Il-werqa tar-randa tagħmel toma speċjali għax imbagħad dak il-likwidu li se joħroġ se nagħmlu il-gravy minnu wara li kun kesaħ. Mela allura jekk se nagħmluh ġodix tal-forn li hemm imbagħad nattuh bil-karta forn u bil-foil, nagħmlu il-basal, il-karotti u l-werqa randa fil-qiegħem il-laħam li għandna mimli fuqha. U nattu l-ewwel bil-karta forn, imbagħad bil-foil u nissiġillaw mingħajr ma nagħmlu ilma xejn. Għax hu jerħi. Jerħi minnu għax inti meta għandek dix li jkun maluqal kollox. Is-sħana li tkun qed titla' l-fwar terġa' taħbad mal-karta forn u tinżel fid-dix. U hemmhekk ikollok inti dak il-mera flimkien mat-tomit li se joħorġu minn ġodda nis-sider li tkun ksejt. Tista' mbagħad mill-banda l-oħra tagħmel użu mill-boros tas-sajran ir-roasting bags. Jiena dawn insibhom li huma komdi ħafna. Għaliex tagħmel il-laħam xorta waħda nagħmlu il-basal, il-karotti u l-barqa taranda fil-qiegħ hawnhekk. Imbagħad naqbad il-biċċa tal-laħam, indaffisha imġew u nissiġilla ikollok din it-twister kollha kull waħda li tixtri kollha jkollhom twisters illi talaq biha, però imbagħad importanti ħafna din importanti li ntaqbu l-borża fil-wiċċ xi tlieta jew erba' jew ħames postijiet. Importanti għax inkella waqt is-sajran tisplodi u tagħmel ħoss tal-bambin Ġesu. Ħoss u tħammiġlek forn. Għax kull ma jkun hemm ġewwa likwidu li jkun laħaq inġabar hemmhekk se jtirlek ma kull imkien. Allura inti mela naħsbu minn qabel biex intaqbuha xi tlieta jew erba' jew ħames postijiet. Imbagħad iddaħħalha fil-forn, issa jekk għandek sider kemm jekk huwa tad-Dundjan, kif ukoll jekk huwa tat-tiġiġa, kull kilo laħam li jkollok jieħu 50 minuta biex isir f'temperatura ta' 180 grad Celsius. 180 50 minuta għal kull kilo. Għal kull kilo.
jekk inti għandek fon bil-fan, naqqaslu 20 grat, allura. 180, tamila 160. U wara 50 minuta tista' toħroġu u għandek tista' tibqa' ċerta li se tkun lesta jekk għandek kilo laħam, imma jekk għandek 2 kilogrammi trid tagħmel 55 100, ġifieri hemmhekk għandek siegħa u 40 minuta. U tajjeb ngħidu li fl-istess dix tista' issajjar anke tnejn ħdej xulxin jekk ikollok dix kbir. Tista' tagħmilhom tnejn ġobros separati u jkunu qegħdin jieħdu tikkalkola jekk waħda tiżen kilo. Ta' waħda se tagħmel mhux tagħmilha għal darbtejn, jekk kull waħda hija kilo. All right, mela kilo żewġ biċċiet imma 50 minuta. Kilo u kilo. Imma jekk għandek waħda kbira ta' żewġ kilo, żalan bad trid tittiha siegħa 40 minuta seddu miktar biex issi. Issa, meta toħroġha mill-forn ħallija tiksaħ, imbagħad terfa' l-laħam, jekk itħallih jiksaħ sew, tista' tqattaħhom slajsi irqaq, dawk ma qattajthomx irqaq għax dawk sajjar ta' dal-għodu. Ġifri kienet ta' dan naqra sħuna. Issa, il-meraq li għandek hemmhekk x'nagħmlu? Insaffuh minn ġo passatur għax il-basal u l-karotti issa m'għandniex bżonnhom. Sa jekk trid tista' tużhom għal xi soppa, tista' anke tagħmilhom ġo kaxxa tifriżhom. Tista' servihom kif trid. Imma huma naqra għax huma jkunu ċaru naqra żejjed ma jkunux daqshekk sbieħ bħal meta tkun sajjartom separatament. Imma għal xi soppa jmorru tajjeb. Erfaħhom ġo kaxxa, ifriżhom, għamel tikketta fuqhom, użhom iktar quddiem il-ġimgħa d-dieħla meta tiġi biex tagħmel soppa. Illi kudu li joħroġ ħalli ħiksa biex jekk ikun hemm xi tikka xaħam titla' fil-wiċċ u l-għada tixkuma. Issa se nagħmlu bih. Ma kull 250 millilitru li jkollok, kma jkollokx 250 millilitru, żidu biex inqra brodu. Forsi jkollok brodu taċ-ċanga jew brodu tad-tiġiġa jew brodu tad-dundjan, żidu bih. Mela 250 millilitru. Dawk se nagħmluhom ġo kazzola lihom. Irridu żewġ kuċċarini mimsuħin corn flour. Żewġ kuċċarini tal-5 millilitri qed ngħidu, kuċċarina mimsuħa. Maħħom namlu marfa jew tnejn xorb tal-għażla tiegħek jista' jkun imbita abjad tajjeb, jista' jkun xi naqra port tajjeb, port abjad, jew xi xeri li jkun drajhe biex tagħtihom dik it-toma speċjali. Itħallathom flimkien il-corn flour flimkien mal-imbit jew il-port jew xeri ġo skutella, issa din trid tagħmilha l-aħħar minuta qabel ma servi. Allura lessu kollox fil-borma għandek dan il-gravy li ħareġ minnu ġo borma biex waqt plattu ieħor li qed isservi. Issa ħammalaj, ħalli nsajruh. Issa kif se nsajruh? Malli jiftaħ jgħalli l-likwidu l-250 ml li għandek fuq in-nar, inferraw immedjatament fuq l-iskutella fejn għandi żewġ kuċċarini corn flour imħaltin mal-port jew xeri jew inbit. Dak il-ħin tara jekk il-likwidu kien ibaqbaq kważi se taqgħat. Anke jekk taqgħat terġa' ixħet allura ġol kazzola u ħawad fit tieħor kemm tara l-bżiża tal-għal. Jiġifieri fuq il-corn flour allura ħadd titfa' il-likwidu sħun. Il-likwidu jagħli minn fuq in-nar. Mal-corn flour. Le, il-cornflour tkun ħallathom mal-xorb, all right. Dawk qegħdin ġo skutella lihom. Għal għandek skutella bil-cornflour u bix-xorb. Il-borma jew kazzola bil-likwidu dik qiegħda fuq in-nar tali ma li tiftaħ tali ferraħħa fuq il-cornflour. Tista' taqgħet u tista' ma taqgħetx, ħafna drabi taqgħadlek ftit, imma anke jekk taqgħet ftit erġa' ixħed kollox. U kompli taqgħet. Malli tara li qed tittella l-bżieża, mela t-taħlita lessija lesti dik il-gravy boat, dik li nagħmlu s-salza fiha, ħalli kif tkun għadha sħuna, isservija u tuħadha fuq il-mejda u kulħadd jieħu kemm iritu. Din jekk tkun għamilt tal-ġurnata ta' qabel kif qed ngħidu ħallejta tiksaħ trid issaħħana. Alla kif se nsaħħnuha? Inqattawha slices, qiegħda ġo dix kemm jekk se sservih fiha x'hawn min iħobb qed illaħam fuq il-mejda u kulħadd jieħu kemm iritu. Jon kella fuq id-dix li se servi inti minnu fil-kċina, it-tfala ftit jobrodu jew ftit likwidu, għatti bil-karta forn u bil-fojl biex iddaħħala fil-forn ħalli s-saħħana. U t-tiegħek qisha dawk l-20 minuta fil-forn temperatura ta' 160 isom 170. U b'dak il-mod hemmhekk tkun saħħan sewwa ħalli inti tkun lesta biex isservija. Ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet illi wieħed forsi ikollu f'moħħu li jrid jagħmel u mhux neċessarjament li nagħmlu sider tad-dundjan għax li sider tad-dundjan ikun forsi kbir wisq għall-individwu fil-waqt li sider tat-tiġiġa tista' tagħmel l-istess riżultat bħalma jkollok tad-dundjan. Ġifieri u jekk tkunu forsi fejn qed il-ħwawar li tagħmilhom miegħu ħafna drabi u xek. Dikki il-ħwawar se jħorġu t-toma. U parti minn hekk jekk se tkunu ftit nies, forsi jekk se jkunu erba' minn nies, jew sitta minn nies, mhux se jkollok bżonn ta' sider ta' dunja kbir. Tiddejjaq imbagħad tieħu l-istess ħaġa. Mela dik waħda, issem minn iħobb jagħmel flok ma jagħmel l-aħmijiet għall-ewwel tas-sena jagħmel ħut. Jgħidu li l-ħut iġib ir-risq. Għasin niftakara tajt. Il-ħut tibda s-sena tajt bir-risq, speċjalment dari
jien niftakar fi żmien meta l-ġimgħa ma kienx ikun permess li tikol il-laħam. Imma meta l-miliet kien jinserta l-ġimgħa, il-Knisja kienet tagħti d-dispensa li wieħed jista' jiekol il-laħam, imma jien niftakar nanna tiegħek kienet xorta waħda ma triġ. Alla kienet tagħmel ħuti, ġifieri l-ħuti hija xi ħaġa tradizzjonali wkoll li fl-ewwel tas-sena. Hawnhekk għandna ħuta li mhijiex ħuta tagħna lokali, imma nużawha ħafna l-okkażjoni, speċjali li hija s-salamuna, huwa mod faċli ħafna kif is-sajjara. U kif tkun lesta fi ftit tal-ħin m'għandikx għalfejn taħseb minn qabel. Li għandha tajjeb din li tqatta l-porzjonijiet tagħmel marinad li tferrex fuqha u tħalli ftit minuti u letteralment iddaħħalha ġol forn waqt li qegħdin tieħdu l-ewwel platti waqt li qegħdin tieħdu forsi l-starters jew xi tnaqqir ta' qabel. Għax 20 minuta, 25 minuta se tkun lesta. Jiġifieri inti l-qatat lestihom porzjonijiet kif tixtieq inti. Qiegħda jgħalli li tixtieqha mingħajr hawn title tal-ħut inaħħilek anke x-xewka, però dik ix-xewka tlob biologik tagħmel stock tajjeb u tista' tuża anke għala l-jotta jew inkella forsi biex tagħmel stock u sejja xi ross, ħalli tagħmilha stock u tifriża ħemba toħorġu iktar il-qudiem. Għax forsi bħalissa tajtin minn is-sensa hija rossa allura għalfejn se nagħmilha. Imma flok ma toħodlok ħafna spazju hi. Itkun għamil ta' stok u jkollok l-stok ifriżat. Issa din kull manda marinada għandek il-qoxra tal-lumija u l-meraq tal-lumija, ftit għasel, għandek marfa soy sauce, dak kollox. U tħallat kollox, u marfa għasel, għandek u żewġ sinni t-tewm. Żewġ sinni t-tewm, għax it-tewm joħroġ it-toma tajba. Żewġ sinni t-tewm, il-qoxra tal-lumija u l-meraq tal-lumija u l-dan is-soy sauce. Itħallat kollox flimkien itferrex fuqha. U s-sajjara ġodix tal-forn li tkun ksejtu wara hawnhekk eżatt kif ksejtu. Bil-karta forn illi xarrabta qabel biex ħadet l-għamla tad-dix. Ġikolkom dix kbir ikollok l-għamla tiegħu. Itpoġġi l-biċċiet tas-salamun fuqha, jekk tridu tistgħu tqattaw anke xi ftit ta' dam għamla ta' ċirasa u jsir magħhom ħalli jkollok anke parti mill-kontorn, mhux qed ngħid il-kontorn kollu, imma dak parti mill-kontorn u ddaħala fil-forn 20-25 minuta. U se tkun lesti ġifieri toħroġa u s-servija. Ma hemmx għalfej le, anzi, ħalli tieħu l-kulur u ssirlek fiftit tal-ħin. Issa mbagħad bħala kontorni magħha nistgħu nagħmlu tradizzjonali l-brokkoli, il-kwastard, karotti, il-kabocċi ta' zokk, il-Brussels sprouts, il-brokkoli, jekk trid tagħmilhom brokkoli għalihom, forsi ma tridx iddaħħal xi kulur ieħor. Nistgħu anke nagħmlu użu bħalissa nsibu għad il-xedu l-brunġin. Għal tista' anke tagħmel kontorn ta' kaponata, jekk ikollok il-ħut, il-kaponata u forsi magħha iżid forsi xi qarabali u x'inqa' karotti ħalli jkollok naqri ktar ħaxix. Itmur tajjeb ħafna ma dik il-ħuta, imbagħad ikollok ukoll sintendi xi patata. Patata jostilt, patata l-forn, patata żgħira ġdida li talli ftit taqsama minn-nofs imbagħad tixwija ġol l-forn. Iġri b'dak il-mod inti kollok kontorn tajjeb li kun naqa differenti u għandek xi ħaġa li appetituża. Issa ġirja d-deserta u kif nerfgħu l-affarijiet. Kif nerfgħu l-affarijiet, hawnhekk deserta issa tażuq il-ġimgħa l-oħra kellna tajna dik l-idea x'nistgħu nagħmlu bis-saffi. Il-log dik ta' tazza veru, tuża l-immaġinazzjoni tiegħek u tagħmel li trid xejn fit-tazza. U tiġi vera tajba tipprepara minn qabel. Jekk inti forsi għandek anke xi kejk tal-miliet li trid tagħmel użu minnu l-istess ix-xarbu tagħmel lilu fit-tazza flok ma tagħmel pane d-Ispanja u tiksi forsi anke bl-arinċ bħalissa nasibu l-arinċ u xi safta l-irkotta fil-witġu xi naqra cranberry sauce. Tara inti, issa jekk inti trid taħżen anke kif għadna l-aħmijiet li jkun fadallek, hawnhekk importanti li nagħmlu t-tikketta, pereżempju hawnhekk għandi l-aħam li huwa taċ-ċanga. Jista' jkun l-aħam tal-brodu, dan huwa l-aħam tal-brodu li sar brodu li minn tista' tqattaw kollu mal-brodu ħafna drabi nqattaw ftit, ikun fadallek minnu, għalla issa dan nifriżawh. Nagħmlu latu fuq il-kaxxa u l-latu nagħmlu t-tikketta fuq u bid-data biex aħna nkunu nafu dak meta nkunu daħħalna fil-friża. Dan sa xarej, kwalunkwe ħaġa li hemm sajra fil-friża se tibqa' tajba. Alla dan imbagħad naħsbu ħalli naraw se nagħmlu bih fil-ġimgħa ta' wara biex nagħmlu użu minn dawk il-laħmijiet li jkunu fadlilna. Jiġri aħna li nagħmlu bit-salza pereżempju. Ħafna tista' tagħmlu pulpetti bit-salza tiġi tajba ħafna. Salza tatta dan b'naqran bit, tista' tagħmel pulpetti, tista' tagħmel torta. Anke torta tal-laħam bil-basal, piżelli, karotti tiġi tajba ħafna. L-istess ħaġa kif dalli kejkijiet. Kejk tal-frott li jkun imxarrab sew bix-xorb
jibqa' tajjeb għan-numru ta' xhur jekk itkellmu sew. Imma jekk inti għandek dubju tajt imma mistenniklu pereżempju sa' xahar oħra, mela allura aqbad u pakkjaf porzjoni tiffriża. Issa sena se jibqa' lek tajjeb. Iffriżhom f'porzjoni li se toħroġ jiena samt fit-tnejn biex taraw, ippakkjaw fil-karta forn fil-foil ġoborżem mbagħad tal-freezer. U daħħal fil-freezer, b'tikketta fuqhom s'intendi dejjem biex kuntatt. Ħalli hemm battu saħ 6 xhur wara, 7 xhur wara. Issibu lest. Eżatti. Dak hu sabiħ tal-freezer u li tgħid illum ma nistax insajjer. Mela għandi dik xi ħaġa ħa noħroġha. Jekk kun ġej xagar fihom. Jien kejġ tal-arriġa tajt ara għandi biċċa kejk hemmhekk ħa noħroġha. Ma lajt tagħmel tema lajr. Mela, grazzi ħafna, Carmen, tal-pariri tiegħek, passoltu, aħna minn hawnhekk ħammurru għal waqfa qasira, imbagħad wara niltaqgħu ma' Fader René Vella.